Is-sena l-oħra il-Pixkerija irreġistrat beħ totali ta' 731 tunnellata ta' ħut li jfisser qabża ta' 71% fuq ċifra ekwivalenti matul is-sena preċedenti. Fl-istess perjodu il-kontribut ekonomiku ta' dan il-beħ laħħaq ċifra ta' 3.3 miljun euro matul is-sena li għaddiet, żieda ta' 25% fuq dak tas-sena 2021. Dan ħabbritu s-segretarju parlamentari responsabbli mis-sajt Alicia Buġeja Sajd meta inawgurat investiment ġdid fil-Pixkerija fejn se jkun jista' jsir it-tqattieħ tal-ħut. Permezz ta' dan l-investiment, il-proċess se jkun aktar effiċjenti u skont l-aktar standards għoljin tas-sanità. Il-post huwa attrezzat b'tamir modern u biskiken ġodda biex jintużaw mill-ħaddiema. Dan se jassigura li l-proċess ta' tqattieħ tal-ħut isir f'konformità mal-ogħla livelli ta' iġiene kif ukoll abbażi ta' regolamenti taħt l-att dwar is-servizzi veterinarji. Is-Segretarju Parlamentari Buġeja Sajd saħqet li dan l-ispazju il-ġdid qiegħed isaħħaħ il-kompetittività tas-settur tas-sajd lokali biex bekk nipproteġu l-għajxien tas-sajjieda. L-inawgurazzjoni saret flimkien mal-kap eżekuttiv tal-Malta Food Agency, l-aġenzija li tmexxi il-Pixkerija Brian Vella, li rimarka li kien ilu jinħass il-bżonn li fil-Pixkerija ikun hemm spazju apposta fejn jitqatta' il-ħut. Huwa qal li b'dan l-iżvilupp il-Malta Food Agency qed tara l-bżonnijiet kemm tas-sajjied kif ukoll tax-xerrej u tal-konsumatur biex tiżgura li fl-aħħar mill-aħħar dak kollu li jidħol fil-Pixkerija u dak li joħroġ minnha jasal għand il-konsumatur bħala prodott ta' kwalità. Min-naħa tiegħu Ernest Gallia Pitkal spjega kif din it-taqsima fejn jitqatta' il-ħut se jispiċċa iż-żmien meta l-bejja tal-ħut li ma jkunux jaqbillhom jixtru ħuta sieħa jispiċċaw ma jixtrux. Issa il-Pitkal se jkun jista' jirkanta anke il-ħut imqatta' u bekk iġib ukoll l-aħjar prezz għas-sajjied. Ma stajniex inġibu ħuta kbira u nqattawha u nbijawha lil ħafna nies differenti. Bil-konsegwenza li ikollok dbieħħa sħiħa lil xi ħadd u mbagħad hu iqattagħha biċċa biċċa u ibbiħħa hu f'post ieħor barra mill-Pixkerija. Anke l-President tal-Kooperattiva Nazzjonali tas-Sajd Michael Karabot kellu kliem ta' sodisfazzjon dwar il-fatt li s-sajjieda u l-hawkers se jgawdu minn dan l-investiment. Illum ftaħna daw il-kmamar tajbej ħafna għal ġett tas-sajjieda u tal-hawkers u issa nistgħu jiġu kompratori iżjed biex ikunu jistgħu jixtru mhix ħod kbir, jiġifieri jkunu jistgħu jixtru bil-biċċa.